Il-Gvern se jwaqqaf kunsill konsultattiv għall-ugwaljanza bejn is-sessi. Ħabbret dan il-Ministru għall-Ugwaljanza Helena Dalli meta ltaqet mal-Kunsill Nazzjonali tan-Nisa. Il-President tal-Kunsill Mary Gertie esprimiet sodisfazzjon għal dan l-impenn. U apparti minn hekk li aħna bħala Kunsill Nazzjonali tan-Nisa ġejna magħżulin ukoll biex noqogħdu fuq dan il-kunsill ukoll nkunu rappreżentati. Naħseb li huwa jkun kunsill importanti ħafna għaliex nispera illi ġo fih jiġu diskussi ħafna affarijiet u ħafna dibattitu, jkun hemm dibattitu sħiħ minn kulħadd. Il-Kunsill Konsultattiv għall-Ugwaljanza bejn is-sessi se jitfassal fuq il-mudell tal-Kunsill Konsultattiv LGBTI, kunsill li kellu sehem kbir fid-drittijiet li ngħataw lil din il-komunità. Il-kunsill se jkun magħmul minn għaqdiet mhux governattivi, ferat tal-partiti politiċi li jaħdmu favur id-drittijiet tan-nisa u rappreżentanti tas-soċjetà ċivili. Dawn se jkollhom l-opportunità li jiddiskutu u jikkontribwixxu direttament fit-tfassil tal-politika tal-Gvern għal iktar ugwaljanza. Il-Ministru Dalli tenniet li għandhom jippreżentaw ukoll emendi lill-Parlament biex il-liġi industrijali tkun inqas patriarkali u tixpruna aktar l-ugwaljanza fis-suq tax-xogħol. Irridu naraw illi dak kollu li għamilna u rridu nkomplu nagħmlu għax l-ugwaljanza li tibqa' taħdem għaliha kuljum. Irridu naraw issa x'qiegħda ssarraf din fil-ħajjiet tan-nies għax inti tagħmel il-liġijiet sewwa sabiex ikollok din l-ugwaljanza u għad baqalna x'namlu f'dak il-qasam ukoll għax anke meta qed nitkellmu aħna pereżempju fuq il-liġijiet fuq il-vjolenza bbażi ta' ġeneru dik ukoll għandek diżugwaljanza inti. Waqt din il-laqgħa l-Kunsill Nazzjonali tan-Nisa esprima x-xewqa li jaraw aktar nisa fil-politika u aktar nisa f'karigi li jieħdu deċiżjonijiet. Bil-Ministru Helena Dalli spjegat kif il-Gvern qed jindirizza dawn l-isfidi b'att ta' inizjattivi.